Mis-santwarju parrokjali tal-Madonna tas-Sokkors u San Grigor il-Kbir f'Takerċem Għawdex nilqgħukom għal ċelebrazzjoni tal-għoti tal-Ministeru tal-Akkwalitat lil żewġ seminaristi mid-Djoċesi ta' Għawdex, Matthew Borch mill-Parroċċa tax-Xara u Franklin Mikallef minn din il-Parroċċa ta' Kerċem. L-Isqof ta' Għawdex, Anton Tewma, sejjer jagħti dan il-Ministeru propju f'dan ir-rabaħat fi żmien tal-Avvent lil dawn iż-żewġ żgħażagħ illi qegħdin fit-triq tal-formazzjoni tagħhom lejn is-saċerdozju. L-Akkwalitat huwa ministeru li l-Knisja tagħti mhux biss invista tas-saċerdozju imma lil dawk illi hija tassenja u tagħtihom il-mandat u għalhekk l-Isqof li jmexxi din iċ-ċelebrazzjoni sabiex jaqassmu l-Ewkaristija, ikunu għaddejja tal-altar b'mod speċjali fit-tqassim tal-Ewkaristija, tqarbin partikolarment lil morda fi djarhom, imma l-akkollitu li huwa wkoll seminarista huwa dak li jaqdi wkoll qrib tal-altar u jqarben fil-Knisja fejn ikun hemm il-bżonn. Kif tafu fid-djoċesijiet tagħna għandna wkoll lajċi li jwettqu dan il-Ministeru assenjat mill-Knisja li jissejħu ministri straordinarji ta' tqarbin. U fil-fatt fl-aħħar ġimgħat nistgħu ngħidu hekk fid-djoċesi tagħna sar ukoll kors ta' formazzjoni b'aġġornament dwar dan il-Ministeru lil madwar 100 lajk u lajka mid-djoċesi ta' Għawdex li qed iwettqu dan il-Ministeru fil-15 il-parroċċa fid-djoċesi ta' Għawdex. Hija l-okkażjoni tajba biex fil-qalba ta' dan iż-żmien tal-Avvent fejn qed inħarsu lejn il-kelma ta' Alla illi saret laħam, propju nagħtu aktar valur mhux biss lill-kelma ta' Alla imma wkoll lill-Ewkaristija, dawn iż-żewġ preżenzi kbar ħajjin tal-Mulej Ġesu f'nofs il-komunità Nisranija. Għalhekk inħeġġukom biex tingħaqdu magħna fit-talb u fil-parteċipazzjoni anki jekk minn djarkom għal din il-qudiesa illi kif għedt se tkun immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Il-komunità parrokjali ta' din il-parroċċa ta' Kerċem tingħaqad ukoll mal-komunità djoċesana illi qiegħda hawnhekk preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni. Il-liturġija ta' dan il-ħadd tgħidilna li l-midġja tal-iben Alla fostna bħala bniedem salvatna u eventwalment trid twassalna għal ħajja ta' dejjem. Matul din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, Monsinjur Isqof ser jagħti l-Ministeru tal-Akkwalitat lis-seminaristi Matthew Borch mill-Parroċċa tax-Xara u Franklin Mikallef mill-Parroċċa tagħna. Permezz ta' dan il-Ministeru, dawn ħutna se jagħmlu pass eqreb fil-mixja tagħhom lejn is-saċerdozju. Lilhom ser jingħatalhom l-uffiċċju li jgħinu lis-saċerdoti u lid-djakni fil-qadi tal-Ministeru tagħhom waqt iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika billi jqarbnu lil ħuthom l-insara fosthom ukoll il-morda. Jitħeġġu fl-imħabba personali tagħhom lejn l-Ewkaristija u fuq kollox jibbażaw il-ħajja tagħhom ta' servizz fuq l-Ewkaristija u l-imħabba ta' Alla u ħuthom il-bnedmin. Nagħtu bidu għal din il-quddiesa billi fuq il-bankijiet insibu il-kart il-bojot u nkantaw flimkien l-innu numru 1. neħilek min idek il-kalċi mimli bil-mor it-tazza tar-rabja tiegħek intqat iżjed madur.
imma ok il-ktajjen li rbit l-sin iżommok kont skjaf makus bla tama tijek inkun il-ħellis Sebaħu minn nasir il-bes il-libsa tal-festa farfar minn tabla l-mot għax il-fettew fil-rik Kemmu mażbir fuq il-ulja il-passi ta' min iħabbar b'xara ta' rizq u paċi waslet is-salvazzjoni. Ħara neħilek min idek il-kalċi mimli bil-mor it-tazza tarabja tiegħek inqad tiżjed madur. Sebaħu minn nasir il-bes il-libsa tal-festa farfar minn tabla l-mot Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti Jeżis inġbarna llum flimkien fir-rabaħat tal-Avvent, aħna nistennew lil mulej ġej fin-novena tal-miliet biex nagħtu dan id-don, dan il-ministeru, inħallu lill-Ispirtu ta' Alla jagħti lil Franklin u lil Matthew dan id-don sabiħ tal-akkolitat. Il-mulej jagħtina l-grazzja fil-jum li fih jippreżenta lilu nnifsu bħala Alla magħna li permezz ta' dawn iż-żewġ żgħażagħ inħossu l-preżenza tiegħu iktar sħiħa f'ħajjitna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil mulej ikollu ħniena minna. Nitolbu maħfra flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin. U billa ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Sawwab fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu arafna li Kristu ibnek sar bniedem bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmin mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-profeta Iżajja iħabbar b'mod mill-aktar qawwi li l-iben ta' Alla kellu jitwieled minn Marija. Nisimgħu l-ewwel lezzjoni. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien il-mulej is-sokta ikellem lil-Aħaz u jgħidlu: Itlob sinjal għalik mingħand il-mulej Alla tiegħek f'qiegħ l-art jew fl-għoli tas-smawiet. U Aħaz wieġeb: Ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: Isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lil Alla tiegħi. Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba titqal u tiled iben,
ويسميه إيمانويل الكلمة tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali inwieġbu ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Min jista' jitla fuq l-olja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu idejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Dan ikollu barka minn għand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob. Ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Il-miġġja tal-iben ta' Alla fostna tatna l-grazzja li nxandruh lill-oħrajn u ngħixu faqda ta' mħabba bejnietna bħala membri tal-Knisja tiegħu. Nisimgħu t-tieni lezzjoni. Bidu mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Romani. Pawlu għaddej ta' Kristu Ġesu, imsejjaħ biex ikun apostlu, maħtur mill-Evanġelju ta' Alla. Dan hu l-Evanġelju li Alla kien imwiegħed permezz tal-profeti fil-kotba mqazza dwar ibnu Ġesu Kristu Siedna li skont it-tnissil tal-ġisem twieled min nisel ta' David u skont l-Ispirtu is-Santu ġie irrivelat bħalna l-iben ta' Alla b'kull qawwa permezz tal-qawmien mill-imwiet. Bih aħna irċivejna l-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi il-bedmin fost il-ġnus kollha għal ġieħ ta' ismu. Fosthom tinsabu intom ukoll imsejħin biex tkunu ta' Ġesu Kristu li l-maħbubin kollha ta' Alla li jinsabu Ruma imsejħa biex ikunu qaddisin. Grazzja lilkom u slim minant Alla Missierna u Siedna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. It-tnissil ta' Ġesu Kristu tassew ġab il-fidwa fost il-bnedmin għax kien b'dan il-mod li Alla ingħaqad magħhom. Nilqgħu bil-ferħ tħabbira tal-Evanġelju billi nqumu bil-wieqfa u flimkien inkantaw l-Alleluja. Ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Emanuel, Alla magħna. Il-mulej ma'kum. Ijek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. It-tnissejl ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien
saret bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Giuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispiritu Santu. Isa jkollha jben u inti ssemmih Ġesu għax huwa jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: ara, ix-xebba tnissel u jkollha jben u jsemmuh Emanuel, li bil-sinna jfisser Alla Mana. Giuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil martu għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nibqgħu bil-wieqfa. Il-Vanġelu ġie mxandar lilna mill-kappellan ta' din il-parroċċa Dun Brian Mejlak. Issa l-isqof bil-ktib tal-Evanġelju ibirek lil-miġema waqt li sirin nisimgħu dal-waqt l-eżortazzjoni imma qabel is-sejħa tal-kandidat jew aħjar kandidati f'dan il-każ illi se jersqu għal dan il-ministeru. Għalhekk ir-rettur jippreżenta lill-isqof dawn iż-żewġ kandidati. Kandidati għall-istituzzjoni ta' dan il-ministeru. Noqogħdu bil-qiegħda. Jersqu dawk li se jkunu stitwiti fil-Ministeru tal-Akkoliti. Matthew Borg mill-Parroċċa tat-Twelid tal-Verġni Marija fix-Xara. Franklin Mikallef mill-Parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u ta' San Girgor ġewwa ta' Kerċem. U issa nisimgħu l-omilija tal-isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-ħoti tal-Ministeru tal-Akkwalitat ir-Rabaħat tal-Avvent. Il-kol kemm aħna nafu li qegħdin ngħixu fi żmien fejn ir-relazzjonijiet ta' bejnietna qegħdin kull ma jmur isiru dejjem iktar diffiċli. U waħda mis-sintomi, waħda mis-sinjali ta' dan kollu hija n-nuqqas fi żwiġijiet. Illum iż-żwiġijiet naqsu ħafna. Mhux biss dawk fil-Knisja, iż-żwieġ sagrament, imma saħansitra iż-żwiġijiet ċivili. Għaliex? Għax kulħadd jibża jidħol għal commitment ta' relazzjoni fit-tul. U kif qal tajjeb awtur Pollak jismu Bauman, qal li il-problema ta' żwiġijiet u l-problema tal-imħabba kull ma jmur qiegħda ssir dejjem iktar u jsejħilha likwida jiġifieri maħniex ċerti minnha. Qisu llum inħobbok u għadha ma nibqax inħobbok. Din il-problema ssejb il-bidu tagħha l-oriġni tagħha fir-relazzjonijiet. U jkompli dan l-awtur jgħidilna li d-diffikultà l-kbira tinsab fir-relazzjonijiet bejn il-ġenituri u l-uliet. Bejn il-ġenituri u l-uliet. U meta tiġi medda dik ir-relazzjoni bejn il-missier ibnu bintu, l-om bina u binta, it-tfal tagħna jikbru mingħajr kapaċità, jikbru b'diffikultà kbira biex meta jkunu adulti ikollhom relazzjonijiet sodisfaċenti, relazzjonijiet veri u sadattant kull wieħed u kull waħda minna għandna bżonn ta' dawn ir-relazzjonijiet. Ħafna drabi aħna nħossu is-solitudni, inħossuna wieħedna xi drabi anke jekk qegħdin f'relazzjoni, immaġinaw tifel jew tifla illi ma jafx iktar
min jommu jew minnu missieru. Kemm se jħoss iktar id-diffikultà meta jikber biex jitgħallem jirrelata b'mod sempliċi u b'mod veru. B'tali mod jista' jkun kuntentu u jikkuntenta wkoll lill-persuna jew il-persuni li jgħixu miegħu. Tgħiduli għalfejn dalgħodu fir-rabaħat tal-avvent fil-jum li fih qegħdin nagħtu dan il-Ministeru sabiħ tal-Akkolitat lil Matthew lil Franklin se nitkellmu propju qegħdin nirriflettu propju fuq ir-relazzjonijiet. Għal żewġ raġunijiet. L-ewwel qabel kollox għax smajnija fil-Vanġelu il-kelma tal-Anġlu, il-kelma tal-Alla, l-Anġlu mhux għajr xi ħadd illi jitkellem f'isem Alla. Smajnija l-kelma tal-Anġlu, Giuseppi bin David, tibżax tidħol f'relazzjoni ma' Marija. Tibżax tieħu lil Marija b'martek. Giuseppi bin David tibżax. Imma mhux biss. Illum nirriflettu wkoll fuq relazzjoni għaliex għax il-kelma akkolitu Matthew u Franklin se jirċievu l-Ministeru tal-Akkolitat ġejja minn kelma Griega akkoloitos li tfisser tkun ma' takkumpanja, tkun f'relazzjoni. U allura għandna bżonnhom persuni li jenuna, li għalmuna kif inkunu f'relazzjoni. Għandna bżonnhom persuni bħal Matthew Franklin li huma stess bil-ħajja tagħhom bix-xhieda tagħhom ikunu nies f'relazzjoni awtentika, matura. F'relazzjoni ma' min? Relazzjoni l-ewwel qabel kollox ma' Alla. U imbagħad relazzjoni ma' xulxejn, relazzjoni mal-bnedmin. Għandna ġrajja sabiħa llum qudiemna. San Luqa jirrakkonta kif l-Anġlu iħabbar lil Marija it-twelid ta' Ġesu. Imma San Mattew jirrakkontalna kif l-Anġlu iħabbar it-twelid ta' Ġesu mhux iktar lil Marija imma lil Giuseppi. U f'Giuseppi nistgħu naraw lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Id-diffikultajiet ta' Giuseppi spiss fil-ħajja jkunu d-diffikultajiet tagħna. Forsi iktar mid-diffikultà ta' Marija. Tgħiduli għaliex. Għax fil-waqt li Marija rat iseħħ fija emir straordinarju issir omm mingħajr ma jkollha x'taqsam ma' raġel, u allura forsi għal Marija kienet iktar sempliċi li tafda li tintelaq fil-kelma tal-Anġlu. Għax rat kellha esperjenzi stess ta' emir straordinarju fil-persuna tagħha. Giuseppi mhux hekk. Giuseppi kellu jafda fil-klim tal-Anġlu għal xi ħaġa li hu qatt ma stenna, għal xi ħaġa li kienet għalih sorpriża imma fin-negattiv, fil-fatt kien se jibata bil-moħbi tan-nies, kien se jagħtiha l-kidba jgħidilna l-Vanġelu, il-kidba tad-divorzju għaliex għax għalkemm kien bejn il-mument tal-erusija u l-mument ta' żwieġ għall-Lut xorta waħda l-infedeltà f'dak iż-żmien kienet tfisser xi ħaġa gravi, xi ħaġa serja. Dnub gravi, tant illi kien jistħoqlu it-tħaġġir u t-tħaġġir tafu kif kien isir, mhux kif nimmaġinaw aħna ta' il-persuna fin-nofs u kulħadd jitfara l-ġebel le. Imma min jakkuża, jiġifieri kieku Giuseppi nnifsu jaqbad ġebla. Il-ktib tal-Levitik jgħidilna li tintrefa bejn tnejn, jiġifieri ġebla kbira, jiġifieri madwar 40-50 kilo. U x'jagħmel min jakkuża l-persuna u sieħbu għax irid ikunu tnejn ix-xhieda jaqbdu din il-ġebla u jitfgħu huma l-ewwel fuq ras il-persuna ikkundannata, ġġudikata. Imbagħad dik il-persuna b'ġebla ta' 40-50 kilo żgur b'daqqa waħda kienet tmut. U l-oħrajn parteċipi kienu jipparteċipaw ma' wkoll fit-twettieq tal-liġi. Fit-twettieq tal-liġi u jitfgħu ma' wkoll il-ġebla. Jiġifieri Giuseppi kien qiegħed verament f'sitwazzjoni delikata, f'sitwazzjoni ta' diffikultà. U x'jagħmel Giuseppi?
Minn flok illi jiġġudika, jikkundanna lil martu, Giuseppe jirrendi lilu nnifsu, jagħmel lilu nnifsu available, joqgħod bi kwietu biex jisma' lil Alla x'irid jgħidlu fuq dik il-ġrajja li hu kien qiegħed jgħix imma ma kienx qiegħed jifhem. Ġrajja li kien qiegħed jgħix waħdu fis-solitudni. U Giuseppe jagħmel l-ispazju għal kelma tal-Alla, għal relazzjoni ma' Alla. Kemm drabi aħna wkoll ngħixu f'sitwazzjonijiet gravi jew inqas gravi fejn dak li jiġrilna, dak li ngħaddu minnu fil-ħajja ma nifhmuhx. Insibuha bitqila biex naċċettawh, ma rridux u nippruvaw aħna wkoll bil-moħħ tagħna insibu l-istrateġija, il-manuvra li ser nagħmlu biex ngħaddu minn hawn jew minn hemm, biex jekk jista' jkun ma nbatgħux, niddefendu lilna nfusna. U ma nagħmlux bħal Giuseppe ftit wisa, ftit kwiet biex nisimgħu lil Alla jgħidilna l-verżjoni tiegħu, jgħidilna l-idea tiegħu, l-interpretazzjoni tiegħu ta' dak li nkunu għaddejjin minnu. U din hija l-ewwel talima kbira tal-Vanġelu tal-lum. U forsi huwa l-ewwel xogħol li għandu jagħmel l-akkolitu, dak li jimxi ma', dak li jkun f'kumpanija, li jisma' lil Alla f'kumpanija ma' Alla, ħalli jisimgħu tajjeb lil Alla biex ikun jista' jidħol f'kumpanija f'relazzjoni mal-bniedem u jwassallu lill-bniedem l-idea, l-interpretazzjoni ta' Alla fuq l-istorja tiegħu. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu tal-lum, kemm hu ta' veru, kemm mhux l-istorja biss ta' Giuseppe, imma l-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minna. La tibżax Giuseppe bin David tieħu lil Marija b'Martek. La tibżax. Kemm hija kelma li għandna bżonna, la tibżax. Jiena qatt moddejthom imma jgħidu illi l-Iskrittura l-Antik u l-Ġdid Testament insibu 365 darba il-kelma l-espressjoni la tibżax. Żgur li mhux kombinazzjoni. 365 darba daqs kemm huma l-ġranet tas-sena. Jien naħseb li din il-kelma la tibżax għandna bżonna mhux kuljum, imma kull minuta ta' ħajjitna. La tibżax. Kemm ngħixu bil-biża', kemm ngħixu bl-ansjetà, kemm ngħixu bit-tensjoni f'ħafna mill-mumenti ta' ħajjitna. Il-kelma tal-Alla, jekk nagħmluha magħha, jekk inkunu f'relazzjoni magħha, il-kelma tal-Alla tassigurana, tatina s-sigurezza, is-sigurtà, la tibżax, la tibżax. U eżis Matthew u Franklin. Nixtieq li nieħdu din il-missjoni fuqna u aħna s-saċerdoti. Il-bniedem tal-lum għandu bżonna ħafna din l-espressjoni, la tibżax. Imma din minn xiex tiġi, din tiġi minn relazzjoni ma' fil-li nkunu verament akkoliti, kumpanji l-ewwel ta' min, l-ewwel qabel kollox ta' Alla, imbagħad tal-bniedem. Għandna bżonn nisemgħu aħna l-kelma la tibżax. Għaliex għax inti bin David, aħna wlied David, meta l-anġlu lil Giuseppe jgħidlu inti bin David. Ifakru fid-dinjità tiegħu. Ħafna drabi aħna ninsew għad-dinjità u l-identità tagħna ta' bnedmejn. Aħna maħniex wlied David, aħna iktar minn hekk. Aħna wlied l-istess Alla, wlied l-istess Alla. Mela Giuseppe, iben ta' Alla, la tibżax. Int min int, iben ta' Alla, bint ta' Alla, la tibżax. La tibżax tidħol f'relazzjoni mal-bnedmin, la tibżax tieħu lil Marija b'Martek. Għaliex? Għax hemm l-Ispirtu ta' Alla. Dak li se jitnissel fija se jsir bl-opra tal-Ispirtu Santu, bil-qawwa ta' Alla. U nikkonkludi bdejn. Ma ninsewx illi il-bniedem fir-rakkont tal-ħolqien tal-Ġenesi mhux għajr ftit tajn, imma wkoll bin-nifs ta' Alla fih.
U allura ma ninsewx li kull wieħed u kull waħda minna għalkemm kollna kemm aħna djufijiet dajfejn, tajn, ftit tajn, fragilità, imma fina f'kull wieħed u f'kull waħda minna hemm in-nifs ta' Alla. Ejjew niġu konxji minn din ir-realtà. Ejjew nemmnu tassew li jekk jien qiegħed nieħu nifs il-ġewwa u l-barra, din il-ħajja, din l-enerġija tal-ħajja qiegħed mhux tajjili Alla, imma qiegħed kontinwament jagħtili Alla, anki bħalissa. Alla qiegħed kontinwament iżommna fil-ħajja permezz ta' dan in-nifs tiegħu. U kien dan in-nifs illi l-anġlu jħabbel il-Ġuseppi, huwa dan in-nifs li jidħol f'Marija. Hija din l-enerġija vitali, din l-enerġija ta' ħajja li tidħol f'Marija biex fija jitnissel u jittwielet il-mulej Ġesu. U allura ejjew nkunu konxji, ejjew nkunu gburejn, ejjew nindunaw u narfu li l-istejjer tal-Vanġelu ma jirragwardjawx biss lil Ġuseppi, lil Ġesu u lil Marija, imma jirrigwardjaw lil kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew nemmnu aħna wkoll fil-kliem tal-Iskrittura u ejjew nagħmlu bħal Ġuseppi aħna wkoll. Kif jispiċċa l-Vanġelu tal-lum, meta qam Ġuseppi, għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil Marija b'Martu. Ejjew aħna wkoll ftejt jew wisq nixbħu lil Franklin, lil Matthew u lil kull min għandu għal-qalbu relazzjoni ma' Alla u mal-bnedmejn. Ejjew aħna wkoll nikbru fir-relazzjonijiet ta' bejnietna, nitħeġġu biex nagħmlu iktar maturi u awtentiċi il-mumenti li jkollna flimkien. Ejjew dawk il-ftejt ħinijiet li baqalna ma' xulxejn għax il-ġurnata tagħna dejjem tiqsar, iktar barra milli ġewwa, iktar weħidna jew max-xogħol milli mal-persuni. Ejjew dawk il-mumenti nippruvaw verament minnhom nagħmlu l-isbaħ, l-aħjar ħinijiet ta' relazzjoni mal-bnedmejn, imma mhux biss, ejjew nsibu wkoll ħin, ejjew niddedikaw enerġija, ħin ta' kwalità biex nidħlu f'relazzjoni ma' Alla, jew aħjar inħallu lil Alla jidħol f'relazzjoni magħna għax hu biss jista' jgħallimna kif għandhom ikunu tassew ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. L-omilija tal-isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din ċelebrazzjoni l-qudiesa tal-oti tal-Ministeru tal-Akkolitat lis-Seminaristi Matthew Borch u Franklin Mikallef. Din hija xandira diretta mill-Santwarju Parrokjali tal-Madonna tas-Sokkors u San Girgor f'ta' Kerċem. U issa kif anke qed issir introduzzjoni mill-animatur, se ssir eżortazzjoni sejrin jersqu dawn iż-żewġ kandidati quddiem l-isqof. Eżis Matthew Franklin, intom ġejtu magħżula għall-Ministeru tal-Akkolitat biex ikolkom sem partikolari fil-Ministeru tal-Knisja. Il-quċċata online tal-ħajja tal-Knisja hija l-Ewkaristija li biha l-poplu ta' Alla jinbena u jikber. Lilkom se jingħata l-uffiċċju li tkunu u tkunu ta' għajnuna għall presbiteri u djakni fil-qadi tal-Ministeru tagħhom. Kif ukoll li bħala ministri straordinarji ta' tqarbejn tqarbnu lil-fidili, tqarbu lil Ġesu lejn il-bnedmejn ukoll meta jkunu morda. La darba ġejtu maħtura b'mod speċjali għal dan il-Ministeru. Intom għandkom fitxu bħeġġa kbira li s-sagrifiċċju ta' Kristu ikun il-ħajja tagħkom u li tgħixu dejjem iżjed kif jitlob minkom dan l-istess sagrifiċċju. Qisu li titlu aktar il-ġewwa fl-ispirtu ta' dmirijiet qaddisa tagħkom u kuljum toffru lilkom infuskom lil Alla bħala offerta spiritwali li toġob lilu permezz ta' Ġesu Kristu. Intom u tagħmlu dan ikun jiswilkom ta' ġid kbir jekk tiftakru li flimkien maħudkom intom ġisem wieħed bħalma waħda il-ħobża li taqsmu magħhom. Ħobbu minn qalbkom lil dan il-ġisem mistiku ta' Kristu li huwa l-Knisja, il-poplu ta' Alla. Għatu xhieda ta' mħabba l-aktar lil dawk li huma dajfa u morda. Ħarsu sewwa l-kmandament li l-mulej tal-iddixxipli tiegħu fl-aħħar ikla meta qalilhom ħobbu lil xulxejn kif ħabbejtkom jien.
Nqumu bil-wieqfa għar-rid tal-istituzzjoni. Ħuti Eżies, fiċ-ċokontana nitolbu lil mulej għal dawn il-qaddejja tiegħu li huwa għażel għall Ministeru ta' Accolity. Nitolbuh jimlihom bil-barka tiegħu u jwettaqhom biex bil-fedeltà kollha jaqdu dan il-Ministeru fil-Knisja tiegħu. Fiskiet kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu talba għal Matthew u Franklin. U Alla taħnina bla qies, inbibnek il-waħdini Ġesu Kristu, tajt il-ħobs tal-ħajja lill-Knisja tiegħek, birek lil dawn ħutna mażulina l-Ministeru ta' Accolity u għatihom il-grazzja li jaqduk bla għeda madwar l-altar imqazza tiegħek. Iqasmu bil-fedeltà il-ħobs tal-ħajja lil ħuthom u jikbru dejjem fil-fidi u fl-imħabba għal bini tal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. L-isqof issa sejjer ukoll dawn iż-żewġ seminaristi li se jsiru Accolity qudiemu jippreżentalhom il-kalċi u l-patena, il-ħobs u l-imbit, l-Ewkaristija, li huma sejrin iwasslu lill-fidili, speċjalment il-morda fi djarhom. Matthew, hu il-ħobs u l-imbit għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mqazza u għejx b'mod li jkun jixraqlek is-servi fil-mejda tal-mulej u lill-Knisja. Amen. Franklin, hu il-ħobs u l-imbit għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mqazza u għejx b'mod li jkun jixraqlek is-servi fil-mejda tal-mulej u lill-Knisja. Amen. Issa nkomplu biċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa f'dan ir-rabaħat tal-Avvent il-liturġija bil-istqarrija tal-fidi u l-offertorju. Flimkien nistqarru dak li nemnu, jiena nemmen falla wieħed. Ħuti Eżies, il-mulej jinsab fostna li nġbarna ferħanin biex nisimgħu il-kelma u niċċelebraw l-Ewkaristija. Niftħu qalbna qudiemu bit-talb u ngħidu flimkien ejja mulej kun il-ferħ tagħna. Ejja mulej kun il-ferħ tagħna. Nitolbu għal Papa Franġisku, għall-isqof tagħna Anton, għall-isfijiet u s-saċerdoti kollha biex il-Knisja tkun tassew sinjal ta' tama u ferħ għal bnedmin kollha. Nitolbu. Ejja mulej kun il-ferħ tagħna. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex fil-ħajja tal-fidi tagħhom ifittxu li b'kull mezz jiltaqgħu ta' spiss ma' Kristu li mgħallem li bl-erf tiegħu idawwalhom u jgħinhom fil-mixja tagħhom. Nitolbu. Ejja mulej kun il-ferħ tagħna.
Nitolbu għal dawk kollha li huma mġarbin imħabba l-mart, il-faqar u s-solitudni biex isibu l-kuraġġ li għandhom bżonn biex jaffordnaw il-ħajja bl-għajnuna tal-mulej u taħutom l-insara. Nitolbu. Ejja mulej kun il-ferħ tagħna. Nitolbu għal katekisti u għal dawk kollha li jħabbirku għall evanġelizzazzjoni biex jgħixu l-ħidma tagħhom ta' gwatturi fil-Knisja billi jgħinu lil kulħadd jikbru fl-għerfien tal-kelma tal-Alla. Nitolbu. Ejja mulej kun il-ferħ tagħna. Nitolbu għalina l-koll hawn preżenti biex l-Ewkaristija tkun tassew iċ-ċentru tal-fidi tagħna biex permezz tal-għajnuna spiritwali nirċievu matula nkunu nistgħu naqsmu b'ferħ il-fidi u l-ġid tagħna mal-oħrajn u nkunu rikonoxxenti lejn Alla għal dak kollu li jipprovdilna. Nitolbu. Ejja mulej kun il-ferħ tagħna. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet mid-djoċesi tagħna u minn din il-parroċċa. Għas-seminaristi b'mod partikolari Matthew Borch u Franklin Mikallef li jirċivew il-Ministeru tal-Akkwalitat sabiex permezz ta' dan il-Ministeru ifittxu li jikbru fl-imħabba u fis-servizz tagħhom lejn Alla u lejn ħuthom l-insara, jitħeġġu fl-imħabba personali tagħhom lejn l-Ewkaristija, iqasmu b'fedeltà il-ħobbs tal-ħajja u jikbru fil-fidi u fil-ħeġġa tagħhom għal bini tal-Knisja. Nitolbu. Ejja mulej kun il-ferħ tagħna. U Alla inti lajn tal-ħajja tal-ferħ tagħna. Ġeddidna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex nimxu fit-triq tal-kmandamenti tiegħek u nwasslu lil bnedmin kollha l-aħbar sabiħa tal-feddej tagħna Ġesu Kristu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. San Pawl għalilna li huwa fid-dmir tagħna li ngħixu l-fidi b'impenn u nxandruha lill-oħrajn. Ejja għalhekk nofru l-esperjenzi u l-ħidmiet tagħna lill-Alla. Bil-fuljett il-bojot insibu l-innu numru 7. Diversi abbatini miż-żewġ parroċċi fejn iservu jew minn fejn huma dawn iż-żewġ akkoliti ġodda resqu fisimna it-talbiet tagħhom. Waqt illi l-kor ta' din il-parroċċa Madonna tas-Sokkors kanta l-innu tal-offertorju dan l-istess kalċi, l-istess patena illi l-isqof ippreżenta liż-żewġ akkoliti issa fuqhom u fihom hemm il-ħobbs u l-inbit illi qegħdin jiġu offruti lill-Missier għas-sagrifiċċju Ewkaristiku. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li daw l-offerti li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek jitqazzu mill-Ispirtu Santu li bil-qawwa tiegħu fil-ġuf ta' Marja Verġni tnissa libnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq
Nissu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennitu bl-akbar għożla. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bl-għajda. Qaddis, qaddis, qaddis. U lej Alla tal-eżerċiti, isma' u tulat mill-mija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratti l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Demm imqaddes ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn tnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. L-isqof minn fuq l-altar jinżel sabiex jagħti l-paċi wkoll liż-żewġ akkoliti ġodda, Franklin u Matthew, illi millum b'mandat tal-Knisja jistgħu waslu l-Ewkaristija. Alla tneħħi tnubiet tad-dinja innalina. Ħaruf Alla tneħħi tnubiet tad-dinja innalina. Ħaruf Alla tneħħi tnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuqu il-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi se kelma waħda ruħi tkun fejqa. Lejxin tal-fidi jitlob tama sħiħa fil-qawwa ta' Alla. Din il-qawwa nirċevuha fit-tqarbin. Nersqu għalhekk għat-tqarbin bi spirtu ta' talb u ġabra. Fil-waqt li mill-fuljet il-bojot insibu l-innu numru 3. Il-moment ta' tqarbin huwa il-moment fejn il-mulej tassew jiġi biex joqgħod. Dan iż-żmien tal-avvent l-għajta tagħna hija waħda. Ejja mulej Ġesu, aħna nissru u nistennew il-miġja tiegħu. Imma l-mulej diġà jiġi biex joqgħod għandna fl-Ewkaristija. U propju dan huwa l-Ministeru li illum qegħdin ukoll niċċelebraw fil-persuna u f'dak li ġew assenjati biex jagħmlu fil-komunità ħutna is-seminaristi Matthew u Franklin li għadhom kemm ġew imqarbna u issa sejrin huma stess għall-ewwel darba iqarbnu lill-miġema bil-ġisem u d-demm tal-mulej. Intom illi tinsabu fi djarkom u ma tistgħux titqarbnu, inħeġġukom sabiex flimkien nagħmlu tqarbina spiritwali. Qatt ta' xewqa illi lill-mulej nilqgħuh fil-qalb tagħna. Jekk mhux sagramentalment bil-ġisem u d-demm tiegħu, imma spiritwalment. Bħalissa l-akkollit il-ġodda qegħdin iqarbnu lill-familjari tagħhom imbagħad lill-bqija tal-komunità preżenti hawnhekk fis-santwarju parrokjali ta' Kerċem.
jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej, min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu, min għandu ideħ indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Smajna fis-salm tal-liturġija tal-kelma tal-lum. Il-mulej mill-għolja tiegħu jinżel għandna sabiex jidħol fil-qalb tagħna u jisaffija. U Alla li tista' kollox, aħna tqarbilna bil-ħobs tas-sema li hu ir-ran tal-fidwa ta' dejjem. Nitolbuk li aktar ma joqrob il-jum tal-festa tas-salvazzjoni tagħna, aktar nikbru fir-rabta tagħna miegħek biex niċċelebraw kif jixraq il-misteru tat-twelid ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Hekk fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni tan sabiħa ta' dalgħodu, nixtieqek minn qalbi f'isem il-komunità parrokjali tagħna nawguraw ħafna lilek Franklin, membru tal-parroċċja tagħna, u anke lilek Matthew, illi għal sentejn ukoll kont qiegħed hawnhekk magħna bħala seminarista. Nawgurawlkom minn qalbna u nitolbu ħafna għalikom. Naħseb ukoll ħaqhom li nagħtuhom ċabċipa dalgħodu. Jalla din l-okkażjoni tal-lum twaslilna wkoll l-importanza li nkomplu nitolbu u naħdmu għal iktar vokazzjonijiet. Issa avvisek dwar in-novena tal-miliet, għaw ħafna familji, ħafna tfal, minn għada nkomplu fis-sitta ta' filgħaxija. Tajjeb, minn għada sa nhar il-ġimgħa inkomplu dejjem fis-sitta ta' filgħaxija biex imbagħad il-ġimgħa nagħlqu in-novena bil-purċissjoni tal-bambejn. Illum l-istiker tal-lum li se nagħtukom wara fuq it-suntier se tkun b'din is-sendenza tal-Vanġilu tal-lum u li anki l-isqof tagħna enfasizza ħafna dwaru. La tibżax. Se tkun l-istiker illi se nagħtukom illum bil-picture tas-santa li jażlu Franklin u Matthew. Xi ħaġa żgħira wkoll għal dawk li jiġu biss nhar ta' Ħadd, nhar is-Sibt li ġej se jkun hawn jum ta' qrar. Il-ħinijiet qegħdin fuq il-bullettejn, jalla fil-miliet kulħadd ikun jista' jersaq iħalli l-Ġesu jitwieled f'qalbu bitqarbina. Il-ħames fit-8 se jkollna ċelebrazzjoni ta' talb u qrar għaż-żgħażagħ minn 18 il-sena l fuq. Kollha tafu b'xi żgħażagħ u ħafna żgħażagħ qegħdin hawnhekk ukoll nhar il-ġimgħa fit-8 waslulhom kelma ħalli anke ż-żgħażagħ tagħna jaħtfu dan il-mument ta' grazzja. Iva, hekk nagħtu veru għax issa s-Sibt. Is-Sibt li ġej il-lejl tal-miliet, il-Knisja tiftaħ fil-11, f'nofs il-lejl neqsin kwart ikollna l-priedka tat-tifel u f'nofs il-lejl nagħtu bidu mbagħad għall-isbaħ mument tal-miliet. U nħeġġiġkom il-qudiesa tal-lejl tal-miliet ożżuha u ejjew hawnhekk. Ma nħallu xejn itellifna minn dan l-iktar mument ta' żejs illi għandna tal-miliet. Is-Sibt bil-lejl il-Knisja tiftaħ fil-11. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna fis-sem il-mulej. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
L-innu ħelu u tradizzjonali tal-miliet Malti tagħna, il-bennina ta' Ġesu Bambin, jew aħjar kif inhu magħruf ninni la tibkix iżjed tal-Ġiżwita Patri Indri Xkembri jagħlaq din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa ta' dalgħodu mis-santwarju parrokjali tal-Madonna tas-Sokkors u San Grigorju l-Kbir Papa f'ta' Kerċem fejn l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma ta' il-Ministeru tal-Akkwalitat lis-seminaristi Franklin Mikallef minn din l-istess parroċċa u Matthew Borch mill-parroċċa tax-Xara. Kif smajna wkoll fl-avviżi li jagħmel il-kappellan Dumbrajn Mejlak bħalissa għaddejja n-novena tal-miliet kif ninsabu biss ġimgħa l-bogħod minn din il-festa tant għażiża tat-twelid ta' Ġesu Tarbija u għalhekk inħeġġukom aħna wkoll biex tieħdu sehem fil-novena li qed issir fil-komunità parrokjali tagħkom sew f'Malta sew f'Għawdex fejn it-tema magħżula biqbil ukoll mal-pjan pastorali hija il-kelma ta' Alla saret laħam. Il-pjan pastorali qed jiffoka f'Għawdex din is-sena fuq il-kelma ta' Alla. Infakrukom ukoll li l-lejla nkunu magħkom f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu għal-Lezzjo Divina tar-Rabaħat tal-Avvent, il-liturġija tal-kelma tar-Rabaħat tal-Avvent. Nagħlqu b'tema marbuta wkoll mal-pittura illi Franklin u Matthew għażlu għas-Santa u intom rajtuha wkoll fil-ftuħ ta' din ix-xandira dettal tagħha fl-isfond tal-iskrin tal-bidu illi poġġew ukoll fuq is-Santa għal din iċ-ċerimonja, din iċ-ċelebrazzjoni tal-akkwalitat, pittura tal-artist Malti Nathaniel Tewma illi ġieb l-isem 8 u li tinsab fir-refettorju tas-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu hawnhekk f'Għawdex. Imnebħa mill-kliem ta' l-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol Korintin. Għax l-ħobża hi waħda, aħna li aħna ħafna, aħna l-koll ġisem wieħed. Il-koll kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Natukom il-kumplament tal-ġurnata tajba il-ħadd it-tajjeb u minn issa ukoll preparazzjoni mill-isbaħ għall-festa tal-miliet. Insellmulkom.